Tul il-jum tal-ħadd il-Pitkalija ċelebrat dak kollu li huwa Malti. Fil-jum dinji tal-ikel il-pubbliku seta' jara u jduq ikel Malti fl-isfond ta' divertiment. F'kummenti ma' One News il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija tal-Ikel Brian Vella sqar il-produzzjoni tal-ikel f'pajjiżna trid tingħata aktar prominenza. Malta ma tistax tipproduċi l-ikel kollu li għandha bżonn, però rridu ntellaw iktar l-ikel dak li nipproduċu aħna bħala pajjiż intellaw iktar fuq l-aġenda nazzjonali tagħna. Fost l-esebituri f'dan l-avveniment kien hemm il-biċċerija pubblika, l-Aġenzija Maltija għall-Ikel, id-Direttorat għall protezzjoni tal-Pjanti, il-Wayserv u taqsima tar-riċerka dwar is-sajt. Barra minn hekk ġew organizzati bosta attivitajiet fosthom tisjir ta' riċetti tradizzjonali Maltin. Saru wkoll attivitajiet ta' tfal u dimostrazzjonijiet b'xejn. Il-pubbliku seta' jixtri prodotti agrikoli u ikel tradizzjonali bħal-imbit Malti, ħalib frisk u qaq. Din l-attività rat ukoll is-sem ta' kantanti Maltini li ferħu lill-pubbliku permezz ta' mużika u makkjetti tradizzjonali.